لينا الفرج نساء النور يسمع طالبنا خارج لين هديتنا ينزل خدينا ردي لنا الهلسين هيا فينا بشروحنا بلاختيا تعيش الحياة ننسينا مزمين. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett l-għodwa it-tajba, xi grazzja kbira eżis ħuti li nibdew il-ġurnata bis-sagrifiċċju tal-Ewkaristija. Tanti kbira dil-grazzja li l-moħħ żgħir tagħna ma jistax jifhimha kollha kemm hi żgur. U b'mod speċjali fl-Avvent, dan iż-żmien tant qaddis ta' grazzja minn qalbi nagħmlilkom dan l-appell ktistgħu tfalluwiex il-quddiesa ta' kuljum. Għax il-quddiesa toffrilna vjaġġ tafux eżisħuti li nisimgħu l-kelma talla matul l-Avvent, il-kelma talla titfana fi vjaġġ li rid taqarribna iktar lejn Ġesu, li rid jurina li l-mulej ġej mhux biss fl-aħħar taż-żmien, imma ġej jiltaqa' magħna issa, ġej jiltaqa' miegħek. Il-mulej rid jiltaqa' miegħek u miegħi. Tant kemm iħobbna. Ejjew għalhekk nitħejjew eżisħuti għal din l-Ewkaristija, dil-grazzja l-aktar speċjali wara kollox il-mulej jagħtina billi fi skitta qalbna u b'umiltà nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Buġejja. Nitolbu. Anqal mulej is-seta tiegħek uwejja ħarisna u biet minna t-tiġrejb li qiegħed jeddidna minħabba dnubietna weħlisna u salvana minnu int li jintalla u tgħix wis-saltan ma' Alla l-Missier flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej Alla, ftit ieħor jerġa' jsir bħal ġnien il-Lebanu u l-ġnien jitqies bħal mażġar u dakinhar it-torox jisimgħu kliem il-ktieb u meħlusin miswiet u dlam għajnejn il-umja jaraw u l-imsejknin jifirħu fil-mulej u l-fqajrin fost il-bnedmin jaqbżu bil-ferħ bil-qaddis ta' Iżrael. Għax it-tiran qab u l-insolent intemm u tqaċtu dawk kollha li jfittxu id-dnewwa li jwaqqgħu l-ħtija fuq ħaddieħor u jonżbu n-nassa lill-imħallef fil-bieb u jwarbu l-ġus tal-kull xejn. Għalhekk dan jgħid il-mulej u li feda lill-Abram lid-dar ta' Ġakob. Ma jistħix aktar Ġakob u wiċċu aktar ma jisfarx, għax meta jara lill-uliedu l-opra ta' jdejja f'nofsu jaqazzu ismi, jaqazzu l-qaddis ta' Ġakob u jibżgħu minn Alla ta' Iżrael. U dawk li jiżbaljaw f'ruħhom jiksbu id-den u dawk li jgemgmu jiksbu it-tagħlim. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej hu l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi.
ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Il-mulej dawl is-salvazzjoni. Nemmen li għad nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħu qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Il-mulej id-dawl is-salvazzjoni. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ġej, uħorġu l-qoħ u id-dawl tad-dinja. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien sejjer minn hemm marru warajh żewġ omja jgħidu bin David ħenna għalina. Meta mbagħad daħal id-dar l-omja resqu lejh u Ġesu qalilhom temnu intom li jien nista' nagħmel dan? Qalulu iva mulej. Imbagħad messilhom għajnejhom u qal mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom. U għajnejhom infetħulhom. Ġesu iddibhom bi-sħiħ u qalilhom qisu li ħadd ma jsir jaf b'dan. Iżda dawk ħarġu u bdew ixerdu l-fama tiegħu ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Żgur li l-kol kemm aħna xi darba minna l-esperjenza ta' dlam. Forsi jkun flaxija xi ftit tard u jmur id-dawl. Mhux daqshekk komuni imma ġieli tiġri. Kif inħossuna fid-dlam mhux vera? Bla orjentament, id-dlam ikraħ. Aħseb wara kikun ħin twejl fid-dlam, però d-dlam tal-lejl jgħaddi x'ħin jisbaħ. Hemm tip ta' dlam ieħor eżiskuti li ma jgħaddejx x'ħin jgħaddi l-lejl. Huwa dlam li kultant jew ta' sikwejt nilmħu fid-dinja ta' madwarna. Huwa d-dlam tal-gwerra. Huwa d-dlam tal-ġuħ. Huwa d-dlam tal-mibeda u tal-azzjonijiet ħżiena. Huwa d-dlam li aħna l-bnedmin ħafna drabi eżiskuti nġibuh bidejna. U sfortunatament eżiskuti kif iridu nkunu onesti ma' nfusna. Ħafna drabi dan id-dlam ma nilmħuħx biss madwarna, imma jidħol f'qalbna u f'moħħna wkoll u x'hekk eżiskuti ta'. Iridu nkunu onesti, iridu naċċettaw li d-dlam tad-dnub jaħkem ukoll lielna. Ma nafx inbaħtux dan it-tip ta' dlam jissemma kemm il-darba fil-qari tal-lum, pereżempju fl-ewwel qari, smajnek. U dakinhar it-torox jisimgħu kliem il-ktieb u meħlusin mis-swied u d-dlam għajnejn il-omja jaraw. U mhux f'kombinazzjoni li fl-Evanġelju propju żewġ tomja jersqu lejn Ġesu u jitolbuh bin David ħenna għalina. Dawn iż-żewġ tomja li kienu jafu x'inhu d-dlam mhux hekk. Għarfu li xi ħadd dan Ġesu seta' jroddilhom id-dawl, skużawni, seta' jroddilhom id-dawl. U infatti x'in Ġesu qalilhom xi tridu temnu li jiena nista' nagħmel dan, qalilhom Ġesu. Iva mulej qalulu. U infatti Ġesu raddilhom id-dawl ta' għajnejhom jew tuhom id-dawl ta' għajnejhom. Il-problema
li teżisti fid-dinja tagħna u ħafna drabi fina tafu x'inhi eżis ħuti. Li minkejja li esperjenzajna d-dlam mhux dejjem infittxu bil-verità lil dak li jista' jagħti d-dawl lil Ġesu. Qegħdin ngħixu f'dinja eżis ħuti fejn ħafna drabi l-bniedem tal-lowm irid iwarrab l-Alla biex jagħmel lilu nnifsu Alla. U Alla wieħed bissem li huwa Alla tad-dawl. Meta il-bniedem iwarrab lil dan Alla tad-dawl, l-Alla l-oħra huma kollha Alla tad-dlamijiet eżis ħuti ta'. Alla tfolot li l-bniedem ma jistgħux ħlif jeqirduh u jagħmlulu ħsara. U allura għalina llum eżis ħuti inut li noqogħdu ngħidu xemm fid-dinja temm barra, jew x'messu jagħmel dak jew l-ieħor jew dawk jew l-oħrajn. Però l-mulej qed isejħilna biex bħal dawn l-omja nersqu lejh u nitolbuh bin David ħenna għalina. Mulej aħna nixtiequ naraw, mulej tkun il-kelma tiegħek li tagħtina l-veru dawl fil-ħajja tagħna. U allura dak li rrepetejna fis-salm, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Forsi tajjeb nagħmluha mistoqsija lilna nfusna din eżis ħuti. Jiena il-mulej huwa verament id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Jew alla ħares qatt f'mumenti ta' dlam infittex id-dawl x'imkien ieħor jew għand xi ħadd ieħor eżis ħuti fejn m'hemmx dawl. Jiena quddiem it-tfixkej li niltaqa' miegħu fil-ħajja fejn nipprova nsib direzzjoni għand il-mulej jew għand xi ħadd ieħor. Jalla nkunu aħna eżis ħuti ta' li nieħdu sehem fil-quddiesa, aħna li nipprattikaw il-fidi tagħna, li nibdew minnha tgħidu li minn aħna mhux diġà nipprattikaw il-fidi tagħna, vera u ħaġa sabiħa ħafna. Però Alla ħares naħsbu li daqshekk biżżejjed ta' in-nisran li jikkuntenta ruħu li jidħol ngħidulu fi status quo u x'vera jaħseb li l-fidi tiegħu hija biżżejjed qiegħed f'periklu kbir ta'. Għax aħna ninsabu fi xmara naqtfu kontra l-kurrent. Jekk ma tistinkax biex timxi l-qudiem ma tistax tibqa' fejn int, ħadd mur lura bil-fors. U titlef il-fidi ta'. Eżis ħuti l-fidi hija ġawra prezzjuża imma ġawra fraġli, bħal ġawra żgħira li faċli titlifha u ħafna tilfuha. U ta' ħafna oħrajn qiegħda fil-periklu. U allura mill-qalb illum il-Ġesu ngħidulu, il-Ġesu qed jgħidilna, temmenu intom li jiena nista' nagħmlu dan. Ejja ngħidulu flimkien ma' dawn l-omja, iva mulej. Aħna nemmnu li tista' troddilna id-dawl tal-fidi. Iva mulej, aħna nemmnu li inti tista' tiftħilna għajnejna. Iva mulej jridu nfittxuk kuljum. Ejjew nagħmlu ħelitna eżis ħuti biex ta' kuljum nagħmlu ħelitna biex inkomplu nikbru fil-fidi. Biex dan iż-żmien qaddejs u sabiħ tal-Avvent. Tantu qaddejs u tantu sabiħ tal-Avvent. Ikun żmien ta' grazzja. Kull wieħed u waħda minna Alla żgur għandu ħafna grazzja lesti għalina. Taf x'jonqos biss? Li aħna nkunu lesti li nilqawhom u li nifhmu l-valur tagħhom ukoll ta'. Għax ma tifhimiex il-valur tar-rigali jagħtik Alla faċli forsi tilqgħu u ma tapprezzaħx u jew twarbu jew ma tagħtihx importanza f'ħajtek. Allura dan nitolbuk illum mulej Ġesu. Għatina l-għajnuna tiegħek ħalli kull jum ta' ħajjitna nfittxu lilek l-ewwel qabel kollox. Ħalli nħalluk iddawlilna moħħna u qalbna. Ħalli fid-deċiżjonijiet tagħna nikkonsultaw lilek l-ewwel qabel kollox mulej. Ħalli tkun int biss id-dawl tagħna għax dawl ieħor ma hemmx mulej li fid-dawl li trid tagħtina int. Amen. Mu bil-wieqfak joġobkom? Alla tagħna ġej
biex iżur il-poplu tiegħu fis-sliem. Nitolbuh jagħtina d-dawl biex narfu nilqgħu bil-ferħ u nilqgħuh bil-ferħ fil-waqt li ngħidu ejja salvana mulej, ejja salvana mulej. Għar-reliġjużi biex il-ħajja tagħhom tkun dawl u kuraġġ għal poplu tiegħek nitolbu ejja salvana mulej. Għal pajjiżna biex inħossuna responsabbli li nieħdu ħsiebu u nipproteġu il-ħolqien tiegħek nitolbu ejja salvana mulej. Għal ħabsejn u għal kull min jagħmel ħsara lis-soċjetà bis-serq u l-vjolenza biex jiltaqgħu ma' Ġesu li jibdlilhom ħajjithom nitolbu ejja salvana mulej. Għalina li rċevejna d-dawl tal-fidi fil-Magħmudija biex nikbru fl-għarfien tal-kelma tiegħek nitolbu ejja salvana mulej. Bħal dejjem ma' quddiem magħna għandna lil ħutna li jsegwu din l-Ewkaristija permezz ta' televiżjoni jew mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Minn qalbna nsellmulhom minn das-santwarju għażiż tagħna u nitolbu għalikom eżis ħutna, mu speċjali jintkom l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, intkom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbu minn qalbna għalikom ħalli minkejja x-xogħol mhux faċli tagħmlu hekk taraw lil Ġesu fil-persuni vulnerabbli li jintom taqdu. Nitolbu għalikom li tħossu l-bżonn ta' xi talba speċjali bħalissa, intkom li tħossukom waħedkom jew intkom li għaddejjin minn xi żmien ta' dlam tal-moħħ jew tal-qalb biex temnu tħossu li Ġesu dawl u biex issibu l-imħabba, tfittxu u issibu l-imħabba ta' oħrajn li jenukom taraw u issibu d-dawl ta' Ġesu. Ejjew fiskiet fiduċja kbira f'Alla inresqulu t-talba personali tagħna. Ejja mulej u la tiddawwarx, kun inti d-dawl tagħna l-koll li qed nistennewk bit-tama, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-djilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek, naddafni mulej minn ħżuniti u d-dunub tiegħi naħtili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek il-qatta l-pum li wis-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwasslux il-merti tagħna. Għatina l-għajnuna int fil-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jinti ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih
u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġeli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda: Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ori tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ori tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħi bati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-rwieħ ta' ħutna Giuseppe, Jolina, Edmond u Pauline Buġejja. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem fil-mkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet ta' dinja minna lilna. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ija
Nejdulu grazzi eżisħuti bil-qalb l-mulej għal din l-Ewkaristija li ċelebrajna, għal dal-jum ġdejt, għal dak kollu li jagħmel magħna bil-wieqfa, nejdu bil-qalb grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema, fiċ-ċokun tagħna nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjex tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjex tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Sema